Is-sibt filgħodu fil-Belt Valletta saret protesta kontra l-iżvilupp f'żoni barra mill-konfini tal-iżvilupp magħrufa bħala ODZ. Il-protesta kienet organizzata mill-Front Ħarsien ODZ u l-persuni li ħadu sehem f'din il-protesta inġabru quddiem fid-daħla tal-belt u minn hemm imxew lejn il-bini tal-qorti. Matul il-protesta spikkaw numru ta' kartelluni b'messaġġi diretti lejn il-politiċi biex jisalvagwardjaw l-ambjent. Kartelluni oħrajn kellhom diversi messaġġi dwar is-saħħa, l-ODZ u l-kampanja. Fost il-proġetti ODZ li dawk miġbura l-belt tkellmu kontrihom kien hemm il-bini ta' università fiż-Żonqor b'investiment barrani ta' miljuni ta' euro. Fil-mira wkoll il-ħsieb ta' range tal-isparar fil-Mosta, tant li l-Ġiżwiti naqdu fil-protesta b'kartelluni kontra dan il-proġett. Wara mixja ta' madwar nofsija, il-mijiet li attendew il-protesta waqfu quddiem il-qorti fejn saru numru ta' diskorsi. Fosthom dak ta' Michael Briguglio, illi kellu din ir-reazzjoni meta semma lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Qegħdin ngħidu lill-Prim Ministru Joseph Muscat ippubblika l-ftehim. Kelliema oħra saħħu li fi protesta bħal din ma jkunx hemm nazzjonalisti u laburisti, iżda poplu wieħed. Faħru l-inizjattivi li ħadu ċ-ċittadini li naqdu f'din il-mixja.